Campus FM jippreżenta il-Kantilena ta' Pietru Kaxaru, seminar li sar nhar is-Sibt 18 ta' April fil-Mużew Palazzo Falson fl-Imdina, organizzat mill-Akkademja tal-Malti bħala parti mill-Festival Medjevali tal-Imdina. F'dan is-seminar nisimgħu it-taħdita il-Kantilena ta' Pietru Kaxaru bejn lingwa u storja mill-Professur Stanley Fiorini bl-interpretazzjoni tal-qari tal-Kantilena mill-Professur Manuel Mifsud. Imexxi is-seminar is-Sur Tony Cortis. Mela merħba bikom f'Palazzo Falson. L-idea għal daw is-seminars nibtet meta sirna nafu li l-Kunsill Lokali tal-Imdina flimkien mal-MTA ħabru li sejrin jorganizzaw Festival tal-Medjuevu illum u għada. Moħi mill-ewwel mara ċelebrazzjoni tal-Kantilena li kienet organizzat l-Akkademja tal-Malti f'Novembru li għadda u li kienet verament okkażjoni sabiħa. Għalija kienet kważi kommoventi meta nqis li kont qiegħda nisma' l-qari ta' biċċa letteratura tant antika bl-sintana. Peressi li parti mill-bini tal-mużew tmur lura għal-Medjuevu, ħassejt li jkun xieraq li f'dawn il-kmamar nisimgħu l-Kantilena tinqara bil-Malti medjevali u nisimgħu x'għandhom xi jgħidulna fuqha l-istoriċi ewlenin tal-perjodu, il-Professur Stanley Fiorini u l-Professur Godfrey Wettinger. Kuntattjajt li l-Akkademja tal-Malti u dawn biex ngħidlek ħatfuni fil-kelma. U bl-entużjażmu u bl-enerġija tipika tagħhom ħadmu magħna biex noffrulkom programm sabiħ li jinkludi l-kontribut ukoll tal-Professur Manuel Mifsud u ta' Dr. Martin Zammit, żewġ lingwisti li se jaqraw il-poeżija skont il-fonoloġija tal-Malti ta' 500 sena ilu. Kif diġà għedt dan il-palazz li tinsabu fih għandu oriġini medjevali u fil-fatt qegħdin fil-kwartieri medjevali tal-bini. L-eqdem partijiet x'aktar xuma tas-seklu 13, però d-darba qed tinbidel u żdiedu magħha kmamar oħra. Fis-sekli ta' wara żdied saħansitra s-sular ta' fuq. Nafu li l-ewwel familja li hija dokumentata li għexet hawn kienet il-familja Falsone għal-bidu tas-seklu 16. Wara id-dar waqgħet fidejn il-familja Kumbo Navarra u fl-aħħar spiċċat għand il-Kaptan Olof Golxe li xtra fil-bidu tas-seklu 20. F'din id-dar hu ġabar il-kollezzjoni tas-sew kbira ta' arti li wieħed illum jista' japprezza fil-mużew. Sfortunatament wara mewtu ftit li xejn saret manutenzjoni tal-bini u mal-passaġġ ta' 40 sena il-bini u l-biċċiet tal-arti li kienu jinsabu fih saret ilhom ħsara kbira. Fl-2001 il-Fondazzjoni Patrimonju Malti tħajret tidħol għal proġett ta' restawr tal-bini u tal-kollezzjonijiet varji li jinkludu fidet, pitturi, kodba, amara, ġojellerija, armi, twapet orjentali u ħafna oġġetti oħra. Il-patrimonju daħal fi ftehim mas-sidin tal-bini biex jirrestawra kollox u biex imbagħad imexxi l-post bħala dar storika u mużew. Il-proġett ħa 5 snin ta' xogħol intensiv u ftaħna inqas minn sentejn ilu. Nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja l-kelliema u wkoll lil Joe Boċ, Olvin Vella u Tony Cortis tal-Akkademja tal-Malti li ħadmu bla waqfien biex isiru dawn is-seminars. Issa nistieden lis-Sur Tony Cortis biex jgħidilna iktar dwar il-Kantilena. Grazzi. Jien kull ma se naqra dak li kiteb Patri Mikil-Fsadni. Patri Mikil-Fsadni ippubblika dan il-ktieb, esperjenzi ta' kittieb, u fost il-23 kapitlu li għaw jitratta xi 5 minnhom fuq is-sejba tal-Kantilena. Minkejja li r-referenzi li sibna fuq l-ilsiem Malti kienu f'qajrin, iżda minnhom jidher sew li l-Malti kien mitkellem mela qed jitkellem għalih u għall-Professur Wettinger. U kienu saru wkoll sforzi biex inkiteb għall-inqas għall-ismijiet ta' postijiet. Waqt li konna tajna jisna li nsibu xi ħaġa aħjar fit-22 ta' Settembru tas-sena 1966, għajna mistaġbu imbelħin b'sejba mhux mistennija ta' poeżija qadima ħafna miktuba minn Pietru Kaxaru. Biżna bil-ferħ intennu din is-sejba tas-sew kbira. Għattu qatt ma konna nobsruha, dan kien ħlas li Wettinger u jiena ħadna li sagrifikajna il-btajjel tas-sajf biex ninżlu l-belt ħalli nitsuktaw it-tiftix fl-atti notarili.
Kif mort lura San Pawl il-Baħar fejn kont qiegħed għall-vaganzi, qed lil sħabi għamilna sejba kbira wisq. Ridu jafu x'kienet. Kellhom jistennew sentejn għat-tweġiba għax daqshekk domna biex nippubblikaw l-istudju li għamilna dwarha u li ġie imxandar fil-ktieb Peter Casharo's Cantilena, A Poem in Medieval Maltese li huwa dan. Dak il-ħin li sibnija ipprovajna nittraskrivuha ma għamilna xejn. Tassew li l-Anja tidher miktuba bitriċari għax niżlet minnu tar Brandano de Cashario, bl-aħjar kidba mirquma tiegħu. Iżda b'dana kollu sibna diffikultà miżejra biex narfu ċerti jitri u kliem. Għalhekk wara li rġajna ta' xejn għamilna ħelitna biex nittraskrivuha, tajniha li noħdula ritratt. Bekk stajna naħdmu bil-kwiet u fit-tul kemm irridu. Ħadd minna ma kien fotografu, minħa l-oħra ma xtaqniex inqabdu barrani. Għalhekk għal din il-biċċa xogħol intħalt jien. Issellift kamera tajba tar-ritratti mingħand Patri Giuseppe Gauci, Dominikan, lajna l-permess meħtieġ mingħand in-Notar Ewlieni tal-Gvern u fi żmien 3 ġimgħat inżilt nibda l-karriera ta' fotografu. Dakinhar qalbi bdiet titħabbat iktar mis-soltu. Kont ftit eċitat. Irbatt il-kamera ma' mejda qiegħda riploċ, qed tirreġistru fl-art, għalaqt ftit il-lenti, iffukajt tajjeb, il-bqija ħasbet għalih il-kamera awtomatika. Fi ftit minuti kollox kien lest. Fil-waqt li jien kont wasalt biex niġbed ir-ritratti tal-poeżija, Wettinger sejjaħ lill-iskrivani kif temna minn qabel. Ħalli iġibulna reġistru notarili. Meta reġgħu ġew ħdejja, ġbidt ritratt jew xi ritratti ta' folji oħra. Bekk ħbejna kemm stajna il-folja li ħadna ritratt tagħha u l-poeżija li kien fiha. Altru milli qabżu bil-ferħ meta sabuha. Wettinger ħassib jiżviluppa l-film u jagħmel minnu ritratti għand fotografu. Xorti tajba negattivi kollha ħarġu tajbin. Bekk kellna moħħna mistrieħ, ma kienx hemm bżonn għalfejn nerġgħu nħarsu lura lejn l-ewwel reġistru tan-Notar Brandano de Cashario, fejn tinsab il-famuża poeżija. Kif kellna r-ritratti tal-Anja, warrabna t-tiftix li kull wieħed minna kien qiegħed jagħmel. Bistajna naħdmu fuqha. Patri Fsadni kien qed jaħdem fuq Dominikani u Wettinger fuq l-irsiera. Ix-xogħol kien twil u wiebes għall-aħħar. Wara li għamilna ħelitna biex nittraskrivuha, fiċċejna nidentifikaw tajjeb il-persuna li kitbitha. Fil-kelmtejn li ktibt qabel l-Anja jew il-Cantilena, Brandano de Cashario sar li nkitbet minn qaribu Pietru Casharu. Żmien twil qabel. Ma li sibnija jien semmejt li kont naf ċertu Pietru Casharu li fl-1485 waqqaf kappella fil-Knisja tad-Dominikani ir-Rabat. Bistajna nidentifikaw sewwa l-persuna li kitbet il-Cantilena, għallibna il-manuskritti kollha tal-bidu tas-seklu 16 li hawn fl-arkivji f'Malta. Minnhom ġbarna 4 persuni bl-isem ta' Pietru Casharu. Bekk stajna narfu li l-Cantilena nkitbet mill-istess Pietru Casharu li waqqaf il-kappella fil-Knisja tad-Dominikani ir-Rabat. Iż-żmien twil li qattajna f'dan it-tiftix kien meħtieġ għax bis-saħħa tiegħu ġbarna bosta tarif biografiku dwar l-istess Pietru Casharu u fuq l-arblu tar-razza tal-familja Casharu. Ma nqasniex nagħmlu tiftix u nagħtu tarif biografiku fuq in-Notar Assis Brandano de Cashario li ħallilna kopja tal-Cantilena kif inkitbet mill-antenat tiegħu Pietru Casharu. L-akbar saram li għal xi żmien ħabat jaqtalna qalbna kien li nifmu il-Cantilena. Għamilna ħelitna kollha biex inħollu din it-taħbila. Imma il-kliem qadima għall-aħħar li kien fiha ma kienx jiftihem kif ġipu laħaq,
kien ta' bilħaq miktub bil-Malti medjevali li hu differenti ħafna mill-Malti tal-lum, bħalma l-Ingliż ta' żmien Chaucer ma jaqbilx ma' dak ta' żmienna. Kien għalhekk li tlabna l-għajnuna ta' studjużi tal-Malti u tal-ilsna semitiċi, bħalma kienu l-professur Akulina, Ninu Cremona, Erin Seracino Englot, il-reverendu Dunkarm Sand, il-Ġeżuita Vella, Patri Zerafa, Prospero Grek, René Dagorn u il-professur fl-Istitut Pontificju tal-Arbi Ruma. Fejn dawn kien hemm min qata' qalbu għal kollox u oħrajn il-professur Akolina u l-Agustinjan Grek, Prospero Grek, għenuna fit-tiftix ta' xi kliem. Għaddiet sena u aktar ukoll, sakemm ksibna it-tweġibiet mingħand l-imsemmija. Matul iż-żmien li konna nistennew il-femiet tal-istudjużi fuq it-tiftix tal-kantilena, Wettinger u jiena fittixna niġbru tarif dwar l-irsim Malti u l-kultura Maltija fis-seklu 15 u 16. Kif ukoll dwar l-importanza tal-kantilena fil-letteratura Maltija. Tiftix dwar dan kien għadu ma sar qatt, għalhekk swilna ħafna xogħol biex niġbruh u nikdbuh. Għamilna dan biex inqedu l-kantilena fil-kuntest storiku u bekk inqanqlu aktar interess fost l-istudjużi u fuq l-importanza tagħha. Kien għad fadal bosta diffikultajiet x'inħollu għat-tifsir tal-kantilena. Kien jeħtieġ infittxu mezzi oħra għal dan il-għan. Dan sabhom sieħbi Wettinger li mħallaqat li d-diffikultajiet jelbuh. Fost l-oħrajn ġietu l-idea li niġbru l-ortografija tal-Malti li n-notar Brandano de Caxarion edha biha biex jiktab l-ismijiet tanħawi fl-atti tiegħu. Biex inwettqu dan kellna biċċa xogħol ġmiela. Ħalli naraw folja aktar minn 60 reġistru tan-notar imsemmi u niġbru minnhom mijiet ta' ismijiet tanħawi miktubin bil-Malti. Bekk stajna nieħdu idea tal-ortografija li nqeda biha dan in-notar li taqbel ħafna ma' dik li nkitbet biha l-kantilena. Barra minn hekk, il-Malti tal-kantilena u għadejma l-aħħar. Suriet ta' kliem li hemm fiha jinsabu fl-Arbi mitkellem fuq ix-xaqliba tal-punent tal-Afrika ta' fuq, l-aktar ta' Tunezija. Wettinger għaraf dan tajjeb għax jaf bl-Arbi. Għalhekk hu fittex li jfisser il-kliem tal-kantilena li ma jinsabx fil-Malti tal-lum permezz ta' diversi dizzjonarji tal-Arbi li jidhru fit-tiftix tal-kantilena kelma b'kelma u bekk stajna nagħtu tifsir mill-aħjar li ġie milquh tajjeb mill-istudjużi. Fost l-oħrajn, il-professur Akolina fil-forward tal-ktieb stqar. This is indeed a very scholarly detailed analysis of the oldest poem in what one might describe as medieval Maltese. Nistieden il-professur Mifsud biex jaqranna l-kantilena kif nissoponu li kienet tinqara dak iż-żmien li nkitbet. Xidew l-qada ya ġirani تعال نحدثكم من صاب في الواري ولا نصاب في عمركم قلب ما عندها حاكم سلطان ولا مولى بير مغمق رمتني بالتراجين مغسولة فين حيران على غرقة ننزل في تراج منزلي نتلى ونرجع ننزل دايم في البحر العالي وقت مرامتي لي الزمان نبني ما احتاجليش معلمين ما ختالي تفعل مرخي فين تمايت انسيب الجبل سب تفعل مرخي وقت مرامتي وقت هي مرامتي نزلت هي للسسان
ما احتاتليش المعلمين، ما قتاتلي الجبال، فين تمايت نسيب الجبل ستة فالمرخي، وقت هي مرامتي لي الزمين نبني، وقت هي مرامتي وارجع بنيها، بدلها انت المكان اللي يوتيها، من بدل المكان بدل الفنتورة، عاليش لرادي عال كل شبر صورة، هم عرض بيضة وهم عرض سودة حمرة، أكتر من هداون هم ترد منا تمرة. Il-kantilena ta' Pietru Kaxaru bejn lingwa u storja. Sa mill-ewwel pubblikazzjoni tal-kantilena ta' Pietru Kaxaru wara li sabuha r-riċerkaturi Wettinger u Fsadni fl-ewwel volum tal-atti ta' Dun Brandan Kaxaru, neputi ta' Pietru, l-awturi saħħu li l-poeżija kienet kollha kemm hi bil-Malti Semitiku. Għajr għal kelma waħda, Vintura. Fi 17 il-vers, għandkom kopja fil-handout li tistgħu taraw. Fost il-ħafna li kitbu warajhom, għajla kien hemm min merihom Għajr Kassola li fl-1983 ġibet l-attenzjoni għal kelma oħra, Gweri, fit-tieni vers, li għalija nissel tifsira li ma taqbilx ma dik li tawa Wettinger u Fsadni. Xajdilna dan kollu dwar l-istat tal-ilsin Malti f'nofs is-seklu 15. Nistgħu nikkonkludu li l-eżistenza ta' kelma jew tnejn biss ta' nisel rumanz f'kitba ta' 135 kelma f'20 vers jindika li l-Malti safi kien għadu qed jibda jitniġġes mir-romanz biex ngħidu hekk. Żgur li mhux il-każ. Kif Wettinger innifsu jistqar li dawn il-kliem ma kinux għajr the tip of a mountain of romance words in the Maltese language. Dat diskors ma jaħsadna xejn. Mhux biss il-lessiku kien tiġà ddakkar sew, imma in-nomenklatura personali uffiċjali Maltija qed neskludi hawn il-laqmijiet. Kienet kważi għal kollox latinizzata. Biżżejjed tħares lejn id-diminuttivi tal-ismijiet fil-listi uffiċjali tal-milizzja ippubblikati mill-istess Wettinger. L-ebda Stephen jew Majsi ma jidher f'dawn il-listi miżawda b'mijiet ta' Antonini, Bertini, Azimundini, Angelini, Randini u l-bqija. Imma biżżejjed inħarsu lejn il-kantilena nnifisha biex nintebħu bl-influenza tar-rumanz f'dak iż-żmien. Fil-vers 17 li fih titfaċċa Vintura, min ibiddel il-miken ibiddel il-Vintura, dini espressjoni idiomatika, xi qawl. Nistgħu ngħidu li dan l-ewwel qawl li nafu bih fil-letteratura tagħna? Jekk hu hekk mhux waħdu, għax Olvin Vella jiġbed l-attenzjoni għal qawl ieħor fuq l-istess tema li radi għal kull xeber sura fl-istess kantilena. Bil-banda l-oħra, kemm Brinkat u kemm Kassola jorbtu l-ewwel qawl ma' jduz qalli. Kanġa loku o pajisi ka kanġi Vintura, sab Brinkat. U kui muta loku muta Vintura sab Kassola. Jinsibt l-istess fid-Dizzjonarju Italjano ta' Tommaseo Bellini, irreġistrat bħala proverbju toskan. Ki muta paese, muta Ventura. Li fih mhux biss il-kelma Ventura identika imma l-ħsieb jaqbel għal kollox. Fit-tiftix tiegħi f'dokumenti tal-epoka dejjem żammejt għajnejja mberqa għal xi qawl Malti. Imqar jekk moħbi jew imkebbeb
fil-sien Latin jew sqalli ta' żmien. Fl-atti tan-nutar Paolo Bonell iltqajt bil-Latin ma' imponere falcem in messem alienam. Li seta kien maqlub mill-Malti tmitt minġlek fi ħsat għajrek. Imbagħad fl-atti ta' Ġagbu Zabbara ħbatt mal-frażi bl-isqalli salvari la krapa et li kawli biex jiddeskrivi sitwazzjoni ta' dilemma. Dan l-ajdut ukoll seta' kien xi qawl bħal ngħidu aħna teħlisa lil Moza u lil Kaboċċi. Imma jkolli nistqar li t-tnejn kif ngħidu ataw li laċ bil-perżut. It-tnejn li huma jidhru bħala proverbi Taljani fl-istess dizzjonarju ta' Bellini. L-ewwel wieħed mietere l-altrui campo, l-istess sens, u t-tieni salvare la capra e i cavoli. Min daqsxejn aktar riċerka min naħa tas-Sur Salf Mallija li miegħu qsamt dawn il-ħsibijiet. Jirriżulta li l-ewwel wieħed mittere falcem in messem alienam mhux għajr vers tar-rabta l-qadima sewwa sew fid-Deuteronomju, kap 23 vers 25. L-imbagħad insibuh iċċitat fatt ta' kitbiet aktarx ta' natura ekleżjastika bħal ngħidu aħna il-Compilatio Decretalium tal-Papa Gilgor IX li għex bejn l-1000 li kien Papa bejn l-1227-1241. Ikolli ngħid li aktar inħsatt dan l-aħħar meta fil-poeżija bil-Grieg Biżantin tas-seklu 12 li qed naħdem fuqha bħalissa iltqajt mal-qawl Malti min jobżoq fis-sema jiġi f'wiċċu. Fil-forma tradotta kat uranub tuejn toptuzma tois prosopois estrafe. Wieħed ma jeskludix li dawn l-espressjonijiet mill-ħajja ta' kuljum nibtu b'mod indipendenti minn xulxin u mhux bil-fors li għandna norbtu it-tnissil ta' wieħed minn ieħor. Hekk ngħidu aħna dan l-aħħar qawl niltaqgħu miegħu tista' tgħid fl-ilsna tal-pajjiżi tal-Ewropa kollha, ibda mill-isqalli, kusputan ċelu nfaċċi torna, f'bosta varjanti marbuta ma' reġjuni differenti ta' sqallija, jekk inqalbu id-dizzjonarju ta' Piccitto. Insibuh ukoll fit-Taljan, kisputa insu lo sputo li torna sul viso, fl-istess dizzjonarju ta' Bellini. Fl-Ispanjol, quien al cielo escupe en la cara le cae. Fil-Franċiż, craché en l'air pour que cela vous retombe sur le nez. U għal-verżjoni fit-Tedesk, niżżaħari l-istess Salf Mallija, vergegen den Himmel spukt, dem fällt die Spucke ins Gesicht. Biex insemmi xi wħud. Fl-Ingliż ma sibtux. Minħabba dan, fil-ħafna tiftix u tqallib f'karti li għamilt, ma seħħ li nsibu f'ebda kitba Latina jew Griega klassika. Ikollna ngħidu li l-Ewropej fid-diversi kulturi tagħhom kienu jiddisponu jekk mhux minn lingwa franka, imma minn ħażna ta' erf il-poplu espress f'idejat komuni. U li għalhekk forsi ma kellix għalfejn niddiżappunta ruħi daqshekk biż-żewġ qwiel li ħsibthom Maltin. Dan ma jeskludix il-fatt li kien hawn ukoll influenza qawwija ta' kultura fuq oħra. U aħna fiċ-ċokon tagħna aktarx li konna aktar nieħdu milli nagħtu, dejjem ibaltulna u aħna nista'nu. Nerġgħu għal gweri tal-kantilena li Kassola jagħtiha sens avverbjali ta' qatt u jnissilha fl-aħħar mill-aħħar mill-Franċiż guerre. Ma dan ma naqbilx, imma ntenni t-tifsira li taw lill-kelma Wettinger u f'Sadni. Vers li jwieżen tajjeb żewġ kunċetti edewwa l-issa u li moddi. Issa fomorkom intom li qed taqraw u li moddi ta' żmien warrani fil-gweri. Il-kelma wara hija semitika, imma l-kitba gweri li sarraf il-gu inizjali fil-we oriġinali tajjad bleħen qawwi, hawn għandna influenza romanza. Qablu ftit
kif bħal Italjani li mhumiex kapaċi lisnu w inizjali, l-ismijiet nordiċi Walter u William saru Gualtieri u Guillelmo fil-Medjuevu. Il-fazzjonijiet politiċi rivali tas-seklu 12, Guelfi u Ghibellini, huma derivati minn Welf u Waiblingen, jew Waiblingen. Il-Arbi Wadi fl-Ispanjol issir Guad bħal fi Guadalajara u Guadalquivir. Imma ninnutaw kif il-kelma romanika warda li fit-Taljan saret Guardia, fil-Malti żammet il-ħoss oriġinali Wardija. Għadna kif semmejna Guadalquivir fil-Malti, wiet il-kbir. L-Ispanjol mhux biss bidel wevgu, imma il-b għaliba v. Dal-fenomenu fil-kantilena jidher kemm il-darba. Vers 6 għandna vi flok u, vers 10 għandna vakit flok waqet, vers 15 varġa flok u arġa, u vers 19 vemme flok u emma. Forsi din mhix influenza romanza li sa żmien Kaxaru kienet ilha tross fuq is-Semitiku żewġ sekli u nofs? Insemmu wkoll il-Latiniżmu et, vers 19, għal kopula Maltija u, anki jekk dan ma kienx għajr lapsus tal-iskriba Brandonu. Nasal biex ngħid li Pietru Kaxaru, li wara kollox il-familja tiegħu ma kienitx ilha daqshekk f'dawn il-Gżejjer, kien għadu ma qelibx għal kollox ċerti tendenzi tal-sin razzu, għalkemm il-Malti kien jaħkmu sew. Niftakru li ta' Kaxaru ma setawx kienu ilhom hawn wisq qabel l-1400. L-ewwel wieħed li semma ċar u missier Pietru stess, Ljuni, li jidher l-ewwel fl-1407 bħala ġurat fil-ġemgħa tal-Imdina. U minnu li sentejn wara jingħad ċaru tont li Ljuni kien civis et oriundus civitatis et insulem eleveti, u allura imwielet hawn. Imma hemm x'jagħtina x'nifhmu li kien tal-ewwel ġenerazzjoni ta' Kaxari li twildu hawn. Dan insejsu fuq il-fatt li Ljuni kellu rabtiet ma' armamenti ma' Sant'Angelo. Fl-1429 bħala espert f'dan il-qasam insibuh qed jagħti pariri fuq l-armamenti f'Sant'Angelo. Fejn ukoll niltaqgħu għall-ewwel darba fl-1375 ma' ċertu Berengarju Kaxarellu, Kaxaru żgħir, jew forsi Kaxaru l-Miżwed, bħala Serviens f'Sant'Angelo, li seta' kien missier Ljuni u n-nannu ta' Pietru. Jiġifieri Pietru kien tat-tieni ġenerazzjoni imwieled hawn u l-mod ta' diskors f'familja ma jinbidilx daqshekk malajr. Insaħħaħ dan il-kumment b'kumment li kont għaddejt en passant u forsi tar marriħ f'xi ħaġa li kont ktibt dwar Għawdex meta rrimarkajt dwar il-pronunzja tal-qof fil-Kottonera. Dan fenomenu strampa l-aħħar, kif tibqa' ssib persistenza din il-pronunzja qadima qarbija awtentika f'kuntest kosmopolita imniġġes għall-aħħar, bħal fil-Kottonera, fejn il-baħrin barranin ġejjin u sejrin ishom imkikek. Kont attribwejt dal-fenomenu, u għadni ma bdilx l-opinjoni, lill-immigrazzjoni lejn il-Kottonera ta' bosta Għawċin li wara l-1551 fittxew il-ken ta' Swar Samma. Din l-immigrazzjoni hi identifikata u kwantifikata mill-kunjomijiet karatteristiċi Għawċin li xxettlu fl-isla Borbla u l-Birgu wara l-assedju bħalma huma Mintof, Mejlaq, Merċieqa, Boffa, Ċefaj, Amajra, Tewma u bosta oħra. Dawn ġabu magħhom il-qof, għaddewa minn ħalq nisel għal ieħor u għadek issiba hemm sal-lum 4 sekli wara. Hekk kienet titkellem. ċerti fattizzi tal-sin ma josfrux kif ġipu laħaq
U allura li Pietru Kaxaru kien baqa' jitkellem bħal niesu seklu wara li ġew hawn m'għandix għax taħsadna xejn. Irrid jingħad ukoll li jeżistu raġunijiet storiċi oħra għala wieħed kien jesprimi ruħu b'ċertu mod f'nofs is-seklu 15. Qed nirreferi għal forzi soċjali ta' x'kien moda dak iż-żmien, kif diġà aċċennajna fil-każ tad-diminuttivi fl-ismijiet. Dik kienet il-moda. Ma rridux ninsew li Malta ta' nofs is-seklu 15 kellha warajha passat. Biżejjed insemmu li 200 sena biss qabel fl-1241 il-popolazzjoni tal-Gżejjer tagħna kellha profil demografiku stramp għall-aħħar. Barra mill-kontingenti ta' soldati u d-dipendenti tagħhom l-aktar f'Sant'Angelo u barra mill-familji Lut, numru żgħar ħafna minnhom, l-att ta' familji Misilmin f'Malta kien 4 darbiet dawk ta' Għawdex, 681 f'Malta għal 155 f'Għawdex. Hekk kif wieħed jistenna li għandu jkun. U bil-maqlub ta' dan, l-att tal-insara f'Għawdex kien 4 darbiet dawk ta' Malta, 203 f'Għawdex għas 47 biss ta' Malta. Xejn milli wieħed jistenna. Dan l-iskwilibrju u rifless fid-dikotomija li eżistiet bejn il-kunjomijiet Għawċin u dawk Maltin ta' żmien ta' wara imma qabel l-1551 kif wera tajjeb Wettinger. Fi żmien biss 10 snin minn dan iċ-ċensiment, jiġifieri sakemm miet l-Imperatur Federiku II Stupor Mundi, dan kollu kellu jinqaleb ta' taħt fuq, għax ma kellhomx jibqgħu iżjed Misilmin f'dawn il-Gżejjer. Min webbes rasu f'dinu temm jiemu fl-eżilju f'Luċera. Imma jibqa' l-fatt ukoll li bil-maqlub tal-li ġara fi Sqallija li l-Sinarbi ma ntemx f'Malta imma żviluppa fil-Malti li ntkellmu intom u jien u li għadda mill-fażi riflessa fil-Kantilena. Li tiġi turufnat f'Luċera kienet tfisser it-telfien tal-proprjetà immobbli tiegħek kollha. U għall-bdiewa din kienet tfisser it-telfa ta' kollox. Mhux ta' bxejn li min ibiddel il-miken u l-vintura huma dawk li ma jippossedu xejn, il-fqar u l-intellettwali. Dan fisser għal Malta kontinwità etnika ma' snin ta' qabel l-1250. Wieħed jifhem li t-trauma li bil-fors għaddew minna dawk li saru nsara taħt din it-tip ta' pressjoni stampat f'moħħhom il-kidba li setgħu jaqraw ċar qed tinkiteb fuq il-ħajt ta' ħajjithom. Żmien l-Iżlam kien intemm u l-Gżejjer issa aktar minn qatt qabel bdew iħarsu lejn l-Ewropa Latina u Kristjana. Ma tantx baqgħet moda li jkun jismek Pietru imma kun jomok Mohammed, u għalhekk kont tippreferi jibdew isejħulek Mamo. Hekk ukoll min kien kun jomu Dejf issa beda jissejjaħ Magro. U għal xi żmien min kien Bsajla sar Ċipolla. Li turi li int tal-kulur politiku korrett beda jkun importanti ħafna. U għal dan wieħed għandu aktar x'attribwixxi il-proliferazzjoni tal-mijiet ta' kappelel u knejjes żgħar mitlufa fil-kampanja Maltija. Knejjes li kienu jinfetħu biss darba f'sena għal-festa tal-Qaddis, li ma nbnewx għal-konvenjenza tal-kult, imma kif isostni l-Atral bħala tixira tal-bandiera, li standard Kristjan iperper fuq l-eliqi ta' Fanġużrinżu. Popolazzjoni ta' 10,000 seħħela tipproduċi rib il-500 kappella, mhux inqas minn waħda għal kull 20 ruħ. Ir-rieħ Ewropew, Latin Kristjan kien qed jonfoħ qawwi u l-Kantilena li nkitbet f'din il-klima dan tirriflettih minkejja l-Malti safi li nkitbet bih. Ta' min wieħed jidħol sew u aktar fil-fond fir-raġunijiet li setgħu ħajru u anqdu l-Kaxaru jikteb bil-Malti li kiteb. Imma dan joħodna li nirħu l-bot
u joħdilna ħafna aktar żmien milli għandna. Dwar il-Malti Semitiku tal-Kantilena, irrid niġi għal punt wieħed biss. Nirrimarka li dan, kif qal Tony Curtis, imbiet sew mill-Malti tal-lum, imma li daqshekk ieħor huwa bogħod mill-Arbi klassiku li minnu tnissel u li kull kuntatt miegħu kien intilef wara n-Normanni. Bħala eżempju, nindika kif minn naħa l-waħda barra minn dak li ġaedna. Nimħu l-użu mifrux tal-vokalijiet E u O li ma jeżistux fl-Arbi klassiku. Imma wkoll kif mill-banda l-oħra id-D terminali ta' ard għadha mhix korrotta f'T. Imma hemm ħaġa oħra li rrid insemmi għax tolqotni mill-qrib u ddarrasni sew. Ninnutaw il-vokali tal-leħen li fil-kantilena titqiegħed bejn l-ewwel żewġ konsonanti bħal f'miqallimin vrus 8-12. Meta eqreb lejn żmienna iż-żewġ konsonanti ġew iserħħu ma' xulxin, kif illum ngħidu żmien flok żimien tal-kantilena, versi 7 u 14. Miken intilfet u saret imkien. U biex niffaċilitaw it-tleħin bdejna ngħidu imallimin, imkien, bil-vokali tal-leħen titqiegħed quddiem. Hekk ukoll ngħidu aħna fil-kantilena nsibu mirammiti vrus 7, 10, 11, 14, 15. Meta aħna ngħidu imramti jew rimitne vers 4 flok irmitni. Ma rridx ma nżidx li Kaxaru mhux konsistenti miegħu innifsu meta jikteb imammiq, meta Messu kiteb miqammiq fuq il-mudell tal-oħrajn. Forsi nistgħu nikkonkludu minn dan li nofs is-seklu 15 kien bidu ta' fażi transitorja għal dal-fenomenu. Ngħid bidu ta' fażi billi Gianfrancesca Bela fl-1647 ukoll jikteb ġinejna tal-Miġar u ġinejn el-Feres u bidenija. Lanqas ma nistgħu ngħidu li billi dawn kollha ismijiet ta' lokalitajiet wieħed aktar x'għandu jaħseb li Bela kien qed jikkopja minn xi dokumenti eqdem, aktar milli sa nofs is-seklu 17 kienu għadhom jitkellmu hekk. Għax fid-dizzjonarju tal-Valli Ċeljana li ppubblika Cassola ukoll insibu ġenien, ġemiel u ġemiet, miktuba hekk flok ġnien, ġmiel u ġmiet. U x'inhu? Il-każ irid jiġi studjat aħjar. Imma b'dispjaċir ngħid li dan l-aspett karatteristiku tal-Malti eqreb lejna issa nqered bir-regola l-ġdida li tinsisti li nikteb lajn quddiem fil-forom kollha tan-nomi bajn bħala l-ewwel radikali. Hekk ġejna rmejna propju dak li utaħna u li għażilna mill-Arbi. Illum aħna nitkellmu Malti u mhux Arbi. Daqshekk dwar lingwa, xi ħaġa dwar il-poeta. F'dawn l-aħħar 40 sena minn meta nstabet il-kantilena, tfaċċaw għad-dawl qatt ta' dettalji dwar il-ħajja ta' Pietru Kaxaru li jgħinu biex tinqala aħjar il-personalità tiegħu. Mid-dokumenti li sibt f'Palermo joħroġ li n-nutar Kaxaru kellu tilwima ħarxa mal-kollega rivali tiegħu, in-nutar Antonio De Sarlo. Dan De Sarlo kien wieħed mill-ftit li nafu bihom li l-Università ħarġitlu borża ta' studju biex issokta jistudja barra minn Malta fi Sqallija minn fejn ħallawrja fl-1470. Nimmaġinaħ li kellu rreħ fil-qala u minħabba fekk li kellu mnieħru mxammar sew. Ftit wara li ġilura ma damx ma beda jaqla l-inkwiet fil-Kunsill tal-Università stess li ħalsitlu u mantnietu meta kontra l-privileġġi sagri tal-Gżira ra kif għamel biex ġab kummissarju rjali minn Sqallija biex jinvestiga l-aġir tal-Kunsill. Dan Kaxaru, meqjus minn De Sarlo bħala kapitali inimiku, ma kienx ser joqgħod għalih. U billi Kaxaru kien imħallef u attiv sew fil-Kunsill ma damx ma kiser difru miegħu aktar minn darba. Darba minnhom f'lejla ta' Jannar 1473 sa wasal biex silet is-sejf kontra Kaxaru waqt skorta tal-Belt
Fakritni fiha din jiena u diħel l-imdina meta rajt għaddejn bix-xwabel fil-ġnub. U din waslet il-Kaxaru iħarku quddiem il-qort il-ħakem fuq diversi kapi ta' akkuża. Darb'oħra Kaxaru reġa' tellaw il-qorti fuq akkuża serja ħafna għal dak iż-żmien li kien saħħar billi allegatament, ma nafx eżattament ġara, Desarlo kien qatel ħmar biex jħodlu l-sienu u l-mudullun għal skopijiet tal-maġija. Desarlo spiċċa l-ħabs, imma ma damx ma nħeles meta l-qaddisin li kellu fil-oli daħlu għalih u kellmu lil min kellhom ikellmu. Seta kien dan parti mill-inkwiet fil-ħajja ta' Kaxaru li taċċenna għalih il-kantilena, possibilità jekk biss remota. Dan ednieh biex nagħtu ħjiel ta' xikuna dbaqa li jinstab li jista' jixħet aktar dawl fuq il-ħajja tal-poeta. U biex nagħlaq dettall żgħir dwar il-kopista Dun Brandan Kaxaru li minkejja it-titlu ta' Dun fismu kellu 7 tfal kollha filji maski mill-konkubina tiegħu Katarina Zoppardi. Għall-inqas hekk jgħid l-arblu tar-razza tal-familja Kaxaru ippubblikat mal-kantilena. Imma l-arkivju parrokjali ta' Naxxar jikxef xi ħaġa oħra. Fil-11 ta' Awwissu 1549 insibu Mamudija ta' Tarbija, tifla li semmewha Marjola u li omma kienet la figliastra di Notaro Brandano Kaxaro della Mosta. Mela Brandanu kellu wkoll tifla. Aċċennajna wkoll għal bidu tal-Kaxarijiet f'dawn il-Gżejjer, xieraq nagħlqu bit-tmiem. Min arkivju parrokjali ieħor, darba dak tal-Isla, jirriżulta wkoll li l-aħħar Kaxaru f'dawn il-Gżejjer għall-inqas li sibtien, ċertu Saba Kaxaro ġuvni kien joqgħod l-Isla f'numru 9 via San Francesco sa xil 1834. Grazzi.